Fit-tmiem ġimgħa importanti ħafna għal pajjiżna li matulha sar summit dwar it-teknoloġija blockchain li laqqa taħt saqaf wieħed mal-4,000 persuna minn kull rokna tad-dinja, il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega kif dan il-Gvern qed ikun innovattiv u qed iħejji lil pajjiżna għall-futur. Qed nagħmlu pjan għal dawk it-tfal li għadha sejrin l-iskola, li għadhom qegħdin fis-sekondarja, li meta joħorġu biex jaħdmu 5 snin, 10 snin oħra, ħajkollhom qudiemhom għażla ġdida. Is-settur tal-blockchain huwa biss l-ewwel pass hekk kif dan il-Gvern diġà qed iħares lejn setturi oħra bħal dak tal-intelliġenza artifiċjali. Fil-fatt il-Prim Ministru ħabbar kif il-ġimgħat li ġejjin se jitħabbru regoli ġodda li se jpoġġu lil pajjiżna fuq quddiem f'dan is-settur ukoll. Il-futur għalina huma setturi li ħadd ma ħolom bihom. Setturi li ħadd ma jazzarda jaħseb f'Malta. U iktar ma nintaqa' ma' nies, iktar ma nintaqa' ma' investituri, iktar ma nintaqa' ma' innovaturi fl-ispazju internazzjonali, fil-mid-dinja kbira tal-investiment, iktar ninduna x'għandna x'nofru f'pajjiżna, iktar ninduna kemm għandna futur f'pajjiżna. Din il-ħidma twassal għall-għażla li se jkollu qudiemu l-poplu fl-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej. U din folla mdaqsa li nġabret biex tisma' l-messaġġ tiegħu li mliet mhux biss iċ-ċentru laburista taż-Żejtun iżda anke l-pjazza li jinsab fiha, il-Prim Ministru qal li dak li mnieħ bil-fiduċja huwa li l-Partit Laburista għandu tim ta' kandidati kemm għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kif ukoll tal-Kunsilli Lokali magħmuli minn persuni kompetenti li qed jitkellmu u jisimgħu lin-nies. Diħħa tkun mument ieħor ta' għażla bejn passat u futur u jien ninkoraġġikom biex naħdmu flimkien ħalli il-familji Maltin u Għawċin jaslu b'mod ċar u jaslu il-Malta tagħna.